Keith Schembri kien qalli biex nafżal il-Melvin Tewma. Ekk iddikjara Jorgen Fenech fil-qorti meta tkellem dwar il-fatt li l-Europol, jiġifieri il-Pulizija Ewropej, kienu qed jinvestigaw lill-aħwa aġuż tal-maksar u Fenech kellu ritratt tar-rapport. Meta tnejn kompla l-ġuri ħareġ kif fuq il-mobile ta' Fenech instab ritratt bid-dettalji tal-investigazzjoni tal-Europol u min kienu qed jinvestigaw. Jorgen Fenech qal li dan ir-rapport tal-investigazzjoni batulu Keith Schembri biex hu min-naħa tiegħu jafża lil Melvin Tewma. Keith Schembri kien batu ukoll lik lil Jorgen Fenech dwar revoka ta' digriet ta' 17 Black qabel ma kien pubbliku. Digriet maħruġ mill-qorti u li kien għadu mhux iffirmat. Jorgen Fenech min-naħa tiegħu ammetta li kien qed iġib din l-informazzjoni mingħand Keith Schembri sabiex iwassala lil Melvin Tewma. Fl-istess seduta l-avukat Godwin Cheney staqsa lil Jorgen Fenech dwar messaġġ li Rosjan Kutajjar batitlu biex jitkixfilha fuq rixafil fil-kabinet u messaġġ ieħor mingħand Edward Zamit Lewis biex jgħin lil xi ħadd. Il-prosekuzzjoni staqset anke dwar il-laqat li kellu fl-uffiċċju tal-Head of Strategy tal-ħabs fejn Jorgen Fenech insista li kien imur fl-uffiċċju bħal kulħadd u bil-permess. F'mumenti ieħor tas-seduta jissemma kif ħuh kien irrabjat miegħu tant illi batlu sensiela ta' ritratti li jitfgħu dawl fuq it-teħid qawwi ta' droga fl-uffiċċju ta' Jorgen Fenech. Fil-fatt minn messaġġi mibgħuta minn ħu Jorgen Fenech jidher li l-akkużat kellu fl-uffiċċju ta' missieru sustanzi li jidhru illi kienu morfina, kokaina u pilloli bluni, x'aktarx ecstasy. Bħuh stess isejjaħ l-uffiċċju laboratorju. That is Papa's office if you want to keep your lab open, għamel int. Fil-qorti Fenech fisser kif kien jagħmel proċess biex inadda fi droga kokaina għax kien fi stat ta' paranoja. Intant l-avukat Godwin Cheney għamel referenza għal fatt li ħuh kien jalludi li dawk il-pilloli bluni kienu ecstasy. Bjorgen jibqa' jinsisti li qatt ma ħa dik id-droga meta fir-realtà huwa ammetta għal ħafna affarijiet qar. Il-ġuri li ser jissokta it-tlieta filgħodu quddiem l-imħallef Edwina Grima qed jitfa' dawl fuq l-istorja ta' Daphne Caruana Galizia u l-mod kif ġiet assassinata. Fenech issa qed jimplika lil Keith Schembri li kien hu il-mastermind wara l-qtil ta' din il-ġurnalista.